Il-Prim Ministru Robert Abela huwa l-uniku membru tal-Kabinett li għadu ma ppreżentax kif suppost it-dħul tiegħu tas-sena li għaddiet. Il-kodiċi tal-etika jobbliga li kull membru tal-Kabinett biex jippreżenta lista tal-proprjetà kollha li għandu, depositi fil-banek, investiment u dħul kollu tas-sena ta' qabel. Il-Ministri u l-Prim Ministru iridu jiddikjaraw l-assi kollha tagħhom lis-Segretarju tal-Kabinett sa mhux aktar tard minn Marzu ta' kull sena, xahar illi fih Robert Abela kien imħabbat sew bil-pandemija. Dil-pressjoni enormi, ara taħsbu li mhix pressjoni li l-ewwel wieħed kisritni f'dawn l-aħħar xhur. Sorsi indikaw li Abela kien taxi dokumenti f'April iżda ma tal-ebda figuri u lanqas ir-returns tat-taxxa. Fil-fatt, il-Prim Ministru ilu xhur sħaħ b'din il-kontroversja tat-taxxa imdendla fuq rasu, tant li f'Jannar Robert Abela kien kontinwament qed jirreżisti li jippubblika it-tax returns u dokumenti marbuta mal-VAT. Għaliex għadek ma pubblikajtx returns tat-taxxa u l-VAT? Għaliex huma pubbliċi diġà. Ma tippubblikhomx. Jekk m'għandekx problemi ta' qabel 2017, għaliex ma tippubblikhomx? Huma diġà pubbliċi. Id-dikjarazzjonijiet tal-assi moru pass li lin mill-preżentazzjonijiet finanzjarji li l-membri parlamentari kollha huma obbligati li jagħmlu lill-Parlament u mill-informazzjoni li ngħatat sissa ħareġ li Abela għandu numru ta' proprjetajiet u għandu xi shares fl-HSBC u anki bonds. B'kollox il-Prim Ministru għandu 5 kontijiet tal-bank u 331,000 euro id-depositati u iżda ma tax informazzjoni jekk dawn hux depositi tiegħu biss jew ta' martu wkoll. Intant minn dak li ddikjaraw il-Ministri jispikka l-fatt li l-Ministru ta' Għawdex Clint Camilleri għandu 21 proprjetà. Taqbel il-Prim Ministru ma pubblikax ir-returns tat-taxxa u l-VAT tista' tiġi minn fuq id-domanda. Pubblikati aħna ħej, mhux problema. Taqbel il-Prim Ministru ma pubblikax ir-returns tat-taxxa u l-VAT. Kollox klejjer, mhux tagħkom. Fil-waqt li l-Ministru Anton Refalo għandu 16 il-proprjetà.